Hello, jena Luke, nilqawkom għal-podcast Bla Mistħija, podcast tal-MGRM, fejn se nkunu qegħdin niddiskutu s-sesswalità u l-intimità b'mod apert, b'mod open u forsi kurzitajiet illi mhux is-soltu niddiskutuhom jew mistoqsijiet mhux soltu nistaqsuhom mal-mistiedna tagħna. Illum għal dan il-podcast tina għat miegħi Dr. Beverly Abela Gattu. Diġà għandi l-ewwel irony. Għadna lanqas biss bdejna l-imbiċċa minn dik l-introduzzjoni kienet daqsxejn ta' trigger hemmhekk. Il-doktor, nejxu minn għajra, doktor. Kemm ilek Dr. Beverly? Sena. Sena ma nistaw nejxu minn għajra. Kif inti Bev? Ok, ta' man gerbrux. Perfett, ejdli daqsxejn. Alright. Ejdli daqsxejn fuqek, x-xogħol tiegħek x'involvi Bev? Ix-xogħol tiegħi, illallu, mela ram, ħanimxi b'mod kif semmejthom inti. Ili social worker għal dal-aħħar 20 sena, with the last isu 12 sena naħdem biss ma l-MGRM, so basically ma Rainbow Support Services, so like my specialization is working with the LGBTIQ community. Ili attivista xi since 2002 u l-attivizmu tiegħi beda ma l-MGRM. So ili lecturer since 2011, so for the past 14 years, ma ovvjament nil-lecture fejn għandu xieqsam ma social care, gender and sexualities, so like my whole sort of like knowledge and expertise is gender and sexualities. Dinjiet kbar ċert u anke dan iż-żmien kollu bħala attivista wkoll nimmaġina illi il-kantuniera queer ta' dan il-pajjiż rajta timraħ, rajta tinbidel u ċert li anke minn xogħolok stess ħafna affarijiet inbidlu improvjaw, naħseb propju jekk li se nkun qegħdin niddiskutu flimkien. Naħseb interessanti li witax kif iltqajna aħna bis-saħħa ta' kollega tagħna Heat jiena ġejt introduċut għal Bev meta kont nikteb il-produzzjoni tiegħi il-każin tal-imqarbin u qalu li din il-persuna għandha wealth of knowledge tant illi issa li l-każin tal-imqarbin għadiet. U l-estejnija Bev għandha paper speċifika fuq il-każin u l-proċess tal-kitba tal-każin tal-imqarbin illi jien għandi bżonn naqra għax il-title huwa twil wis ħafna iktar itwal mill-każin tal-imqarbin, però jagħti summary tal-intelligenza ta' Bev hawnhekk. Il-title jismu Deconstructing Gender and Power, a Feminist Post-Structuralist Discourse Analysis of il-każin tal-imqarbin. U aħna dejjem niċċajtaw għal fatt li meta ġejt biex naqra din il-paper dwar xogħli kien hemm ħafna teoriji fenomenali li jiena forsi ta' ignorant li jiena ma kont qatt smajt bihom jew ma nafx bihom, però wkoll kont affaxxinat illi dawn it-teoriji jirreżonaw ma' xogħli. Kif ħdimna flimkien, Bev, għall-każin tal-imqarbin you know int? Naħseb il-mod ta' kif ħdimna flimkien naħseb kienet ukoll esperjenza interessanti għax naħseb innexxina naħdmu flimkien b'mod naqa' differenti minn kif is-soltu jaħdmu flimkien naħseb academics u artisti. Ġifieri l-fatt li kellna l-possibilità li naħseb nibdew anke mill-bidu nikkreaw workshops li eventwalment informaw isu r-riċerka tal-każin. U li ovvjament stajna wkoll ninkludu żgħażagħ fihom li ovvjament allura tatna perspettiva differenti. Naħseb eventwalment imbagħad isu anke meta ġejna biex naħseb niddiskutu l-iskript, niftakar konverzazzjonijiet interessanti fil-car park, fil-car park tal-Emcast. Konverzazzjoni sħiħa ta' xi 3 kwarti fuq il-mara ta' Deffin. Li kieku dawk il-karozzi jistgħu jitkellmu kun jafu x'sara. U dak kien għadu fi stadju li naħseb l-iskript kien għadu laqqas inkiteb kollu kompletament. Ġifieri naħseb. Kienet task naqra tal-biża x'kien żmien li jiena mextux, però aktar minn hekk kien hemm ċertu subtleties tal-kultura u l-istorja kbira li se nkun qegħdin nitkellmu niddiskutu llum, illi ovvjament imbil nara traċċi tagħhom illum il-ġurnata u nara aspetti tal-komunità tagħna li forsi għadhom qegħdin jesperjenzaw affarijiet simili li jesperjenzaw il-nies tal-każin, verament naħseb
Kienet kollaborazzjoni jiena tiegħek kif ukoll Dr. Heathcliff ukoll, fejn verament sirna nafu l-udjenza tal-lum x'inha lesta u x'tafu x'għandna bżonn nisimgħu iktar kif ukoll x'ġara dak iż-żmien. Però għal semmija tagħna li forsi ma jafux il-każin tal-imqarbin fuq x'kienet, il-każin tal-imqarbin kienet titratta il-komunità queer, forsi biktar b'mod speċifiku the gay man, of 1986 meta f'Malta daħal il-virus ta' dak iż-żmien tal-AIDS, tal-HIV. U r-reazzjoni ta' iktar milli il-gay man, pero iktar ta' persuni li kienu closeted dak iż-żmien u kienu jiltaqgħu f'dan il-każin sigriet biex ikunu huma minn huma u jkunu jistgħu ikunu flamboyant u jkunu jistgħu ikunu queer mingħajr ebda biża' jew barrier jew anke nintroduċu l-kelma hawnhekk mingħajr shame. U dan l-idea ta' shame spiċċat tema enormi fil-każin tal-imqarbin. U naħseb dik hija summary daqsxejn qasira. Fil-proċess tagħna meta konna qegħdin niddiskutu l-iskript u l-formula tagħha bħala produzzjoni, il-kelma shame ħarġet ħafna, però kienet interessantissima illi ma stajniex insibu l-ekwivalenti ta' din il-kelma bil-Malti. Il-kelma shame hija nifisha ma rnexxinniex insibuha. Ma nafx minn dak iż-żmien sissa irnexxilek x'issib xi ħaġa inti bev. Jien naħseb xi ħaġa interessanti li użajt inti stess fil-produzzjoni stess hija naħseb għaw Malta għandna frażi li mhux neċessarjament hija direct translation, imma il-kunċett naħseb huwa ikbar minn xejn li jaru każa. Assolutament. Ġifieri anke l-mod ta' kif fil-produzzjoni stess tintuża il-kelma aru każa u kif daw l-irġiel iħarsu lej kif is-soċjetà tħares lejhom b'mod ta' aru każa u huma jħarsu lura lejn is-soċjetà minn din il-lenti ta' aru każa li ovvjament daw l-irġiel kienu il-prodott tal-kultura tagħhom. Jiġifieri naħseb il-fatt ukoll li din il-kelma u l-kelma minn nfisha aru każa ġor toqgħol magħha le. Ġor toqgħol li mhuwiex ġast naħseb ta' li hija differenti minn x'mistħija. Assolutament. Huwa differenti minn x'mistħija, x'mistħija minn hawn minn hemm jisni għamil xi ħaġa ġitni ħażina u qed nistħi li ġietni, imma aru każa hija xi ħaġa totalment ħażina, xi ħaġa totalment li isu għas-soċjetà, għall-kumplament tas-soċjetà. Qed tarak from a stigma lens, le? Isu hemm xi ħaġa li tant hija ħażina li il-lallu spiex ta' għara xaru każa tagħmel hekk. So naħseb il-fatt li anka daw l-irġiel sort of ma setawx jgħixu il-barra mill-każin, ġifri, għax inkella kienu ħajintaqgħu mad-dinja tal-aru każa. Assolutament. Hemm ċertu weight ukoll għal iktar milli mistħija jew qed inħossni qiegħed nistħi, illi inħoss forsi professjonista tal-Malti jgħidli mod ieħor. Inħoss li dejjem hemm ċertu projection minn xi ħadd ieħor fuqek għal mod ta' kif tintuża aru każa. Aru każa dik x'għamlet, aru każa dak kif libes, aru każa li ieħor kif tkellem. Però qatt mija vera rari forsi aru każa jiena jew aru każa li qed inħoss fuq. Ġifier dejjem hemm dak iċ-ċertu projection li nħossa meta nużajjena l-inqas illi toroġ hemmhekk u l-mod kif użajnija wkoll fil-teatru fil-każin għal fatt ta' l-iktar ħaġa qrib li stajna nużaw għal fenomenu kbir li huwa xejn kienet il-kelma Maltija proprju aru każa li naħseb ħarġet ukoll mir-riċerka tagħna. Semmejna dan ix-xejn illi potenzjalment l-komunità ħasset dak iż-żmien. U nixtieq ħafna li fi-konverzazzjoni tagħna speċjalment mill-background tiegħek tax-xogħol tiegħek illi nimxu oltre mill-just gay man għax ċerti li għal volja l-każin iffukat fuq dak l-aspett l-idea ta' xejn fil-komunità tagħna u l-idea ta' xejn fil-kamp ta' sesswalità u intimità li qegħdin niddiskutu flimkien nemmen illi tikber b'mod kbir. Ma ejja nibdew allura minn dak il-punt u forsi anke mill-espertiż tiegħek tista' anke toħodna iktar lura. X'relazzjoni tara bejn jekk inħarsu lejn dak iż-żmien bejn il-komunità queer, il-komunità tagħna u x-shame. Din ix-shame minn fejn bdiet? Hija xi ħaġa li naħseb kollha kemm aħna we can vouch for u ngħidu hija preżenti b'xi mod fil-komunità tagħna. Minn fejn beda dan kollu? Ovvjament titlaq minn mod ta' kif ovvjament is-soċjetà
kreat sistemi li validaw dak li s-soċjetà tħares leh b'mod li x'inhu normali u x'mhuwiex. Kirridu nkunu bażiċi ħafna. Yes. Jiġifieri fis-sens ta' allura ovvjament kwalunkwe persuna li ħatimxi l-bot minn norma u ħatikser isu in-norma jew ħatikser il-kaxxa li suppost qiegħda fiha, ovvjament daw qed jagħmlu affarijiet tal-Arukasa, le? Sewa. Affarijiet ta' x'Arukasa rdi x'għamlet jew x'Arukasa rda x'għamel. U ovvjament ħafna mir-relazzjonijiet tagħna, jiġifieri jekk nħarsu lura fl-istorja, isu ovvjament there were instances even in history where same-sex relationships were celebrated rather than sort of like shamed. Sewa. Jiġifieri biss ovvjament ma l-idea ta' ovvjament kif jidħol patriarkat u daw l-affarijiet, l-idea ta' koppju omosessuali u koppju tal-istess sess, din kienu ktar shamed. U xi ħaġa interessanti, and this is then speaks volumes about how women are seen, hija kif ġiex tirġiel flimkien huma disgustanti, anka fil-kultura tal-lum, u ġiex nisa flimkien huma sexualized. Interesting. U allura kif ukoll mhux ġast inħarsu lej ir-relazzjonijiet tagħna, ma min qed jagħmilhom ir-relazzjonijiet. Jiġifieri min huma l-parties, jiġifieri fir-relazzjonijiet jekk humiex ġiex irġiel u ġiex nisa. U allura qisu speċta xtieħu minn dik. Xi ħaġa moħra wkoll li naħseb li huwa importanti li nirriflettu fuqha fejn tidħol anka sort of like this temporality of shame huwa how much as a result ta' kemm internalizzajnija l-Arukasa, ġifieri li jiena naf li jekk xi ħaġa isa ħadd poġġini f'sitwazzjoni fejn ħaniġi firsin in-nies, u ovvjament allura jekk nitkellmu Malta u gossip, u speċjalment jekk nieħduha fit-tmeninijiet, gossip kien ħażin ħaġeb. Jekk illum gossip għad għandu l-istess weight, le? Ġifieri kemm mbagħad jiena ħan internalizza. Ġifieri jekk jiena dejjem smajt fuq il-pufta tar-raħal u l-affarijiet kollha li qalu fuq il-pufta tar-raħal, u jekk jiena qed joġobni sieħbi li jpoġġi fuq id-desk ħdejja. Jiena kif ħanħares lejha nnifsi? Eżatt. Ħafna mid-drabi ninsew jew inkella nassumu li għax m'għadniex nitkellmu fuq il-komunità LGBTIQ, persuni queer, min neċessarjament in-narrativa tal-Arukasa li daw isu we call it internalized shame, this sort of internalization ta' daw il-discourses, ma diċ hemmhekk li ma naħsibx li huwa l-każ. Ġifieri ma naħsibx li huwa l-każ ukoll għax ħafna mid-drabi we do not discuss this, le? Ġifieri kemm ikollna ċans fora pubbliċi ħafna niddiskutu ma nafx, how we as a community conceptualize shame, kif ġejna impattati, aħna u nikbru fuq daw il-discourses u dan il-lingwaġġ. X'ma ninsawx ukoll li isu speċta anka il-mod ta' kif ovvjament il-komunità tagħna ġiet dejjem irreferuta liha. Qatt ma kienet, ma nafx, daw in-nies tant orrajt. Le, ġifieri l-aġġettivi li kienu jintużaw. Iva, mela. Qatt ma kienet il-lallu kemm ħelu da gej, ma kienitx hekk. U ħafna mid-drabi meta nirreferu għal taf kemm ħelu da gej, it is from a very patronizing sort of viewpoint, mhux wow, il-lallu da x'inhu speċta. So, obviously this is the narrative that we grew with. Ovvjament, jien probablement niġi considered prehistoric animal by now. By now. Ma l-inqas doktor, l-inqas ta' kif doktor, bis-saħtija. Imma ħew, ma naħsibx li, jekk niftħu social media l-lum il-ġurnata u naraw kif huma referred speċta il-kummenti li jkun hemm taħt posts, artikli tal-gazzetti, tal-news portals, meta nirreferu għal persuni LGBTIQ, persuni non-binary, ġifieri realtajiet ta' koppji tal-istess sess. Ammont ta' ħejt u Arukasa għadem. Ġifieri mhijiex realtà biss li waqfet fit-tmeninijiet u issa għax aħna ma nafx
l-ewwel pajjiż fil-rainbow map Statistiċi. statistikament dan kollu jew m'għadux hemmhekk jew inkellna kreajna forom differenti ta' kif nirreferu għalina nfusna u l-komunità li eliminaw din in-narrativa. Hemm vera storja interessanti ta' kważi kif qed nisimek titkellem isu wirt ta' aħna bħala komunità x'edin nirtu minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni illi ovvjament kellek storja partikolari jekk nerġgħu nirreferu għat-tmeninijiet min jaf x'kien hemm anke qabel u kemm minn rigward ta' pressures li ġew minn organizzazzjonijiet differenti fl-istat illi possibilment bdew mhux bdew ikkontribwixxew ngħidu għal dan l-element tal-Arukaza. Allura li kieku kellna niffokaw fuq it-tmenijiet għax nixtieq li nimxu għalih huwa li nqablu minn dak iż-żmien għal fejn qegħdin issa. Li kieku kelli nistaqsik is-sitwazzjoni f'Malta mir-riċerka tiegħek minn nies li aħna tnejn li aħna nitkellmu nafu, ir-sitwazzjoni ta' Arukaza, sitwazzjoni ta' xejn kieku kellna nħarsu leh b'mod storiku. X'kienet? U li ħanżidlek hemmhekk jiena pereżempju mir-riċerka tiegħi ta' dawn il-karattri li kelli nsib f'dażmin ta' tmeninijiet u li fokajt fuq il-gay man, ovvjament l-idea illi inti mhux tal-li inti gay u tal-li qed tagħtina dan in-noqqas ta' preġju minħabba l-għażla li għażilt inti, però wkoll issa hemm marda illi inti qed tista' tweġġa' kollha kemm aħna. Jiġifieri dik li ċert illi dawk l-affarijiet kollha żiedu għal dan l-ammont ta' nseħħlu aħna Arukaza. Jiġifieri x'inhi l-perspettiva tiegħek ta' forsi ta' dak iż-żmien? Naħseb biex forsi nkissruha biċċa. Semmejt xi ħaġa inti ftit ilu Luke li naħseb hija importanti wkoll li ninkludi jew nirriflettu aktar fuqha li hija l-wirt. Dik hija xi ħaġa li naħseb bħala komunità għandna nieqsa. Mhux li għandna. Fis-sens ta' tkellimnija jiena u inti ġieli flimkien ukoll these gaps in our history. Ġifieri ikollok sitwazzjonijiet fejn nintaqgħu ma' persuni LGBTIQ u jgħidulek jien ma nafx sar fit-tmeninijiet. It is our history and it is a blank history. Le? Ġifieri how can I understand where my community is coming from jekk jiena ma nafx il-passat tal-komunità tiegħi, jekk il-komunità tiegħi qabel id-disajnijiet kienet inviżibbli, totalment inviżibbli. Ġifieri ovvjament nies li jgħixu dak iż-żmien u jisimgħu dal-podcast jgħiduk mela mhux hekk konna. Le, imma ma kinux hekk, vera ma kinux hekk, imma m'għandniex u m'għandniex patrimonju, ġifieri m'għandniex daw in-narrattivi hemmhekk li nistgħu wkoll mhux ġas nirreferu għalihom għall-Arukaza biss, imma wkoll nirreferu għalihom għall-Pride. Assolutament. Inti bħalma għandek legacy ta' familja li inti għandek it-tajjeb il-ħażin tagħha s-sabiħ, is-suċċessi. Ġifieri u dan huwa importanti wkoll li niċċelebraw, ġifieri naħseb ukoll il-fatt li nibdew niddiskutu ħafna iktar u nġibu awareness fuq where we came from and where we are now, it will also sort of ittina sens iktar ta' longitudinal identity ukoll fejn konna u fejn qegħdin. Antidote vera ħelwa tal-li qed tgħid l-idea tal-wirt. Meta bdejna naħdmu fuq il-każin u naf li diskutejta miegħek din, imma naħseb interessanti wkoll għal min qiegħed jismana illi anke jifhem ix-xogħol li għaddej in the background u meta bdejt nagħmlu l-workshops għall-każin, nerġa' nirrepeti kien żmien li jien mextux. Allura żmien li vera għandi bżonn nifhem x'inhuma s-sensitivities ta' dan iż-żmien, the-nuances ta' dan iż-żmien. Allura kont organizzajt workshop partikolari fejn student l-attivisti żgħażagħ li għandna llum biex ikunu fl-istess kamra man-nies illi kienu nista' ngħid qed imexxu l-komunità ta' sebgħinijiet, tmeninijiet, disajnijiet illi għaddew minn dan il-perjodu tax-show, però kif qed tgħid inti anke iktar. U mhux neċessarjament kienu sfaw invisibbli taħt id-del tal-Arukaza, kważi u n-nies illi ġew għal dan il-workshop kienu pjuttost l-oppost. U li ġara kien illi kulħadd kien tant eċitat biex nibdew niddiskutu u minn dan l-eċitament li ħareġ kien kważi ċertu
ejja nsejħulu qisu kampijiet differenti ta' nies li qegħdin ħarsu lejn l-istess ħaġa li hija l-komunità tagħna, però b'mod differenti. Li huwa xejn differenti minn meta ommi tkun ma' sħaba u jien inkun ma' sħabi u qegħdin niddiskutu l-istess ħaġa u kollha qegħdin ħarsu lejha b'mod kompletament differenti. Ġifieri, inti semmejt il-familja bħalma familja ser tiġġieled u mhux ser taqbel ċert il-komunità tagħna se tagħmel l-istess ħaġa. Però għala volja ħarġu ħafna nuances anke ta' kif l-istess fenomenu insejħulu b'mod differenti. Semmejt il-kelma pufta inti, il-mod kif dik il-kategorija kienet tiġi, konna nifmuha b'mod dak iż-żmien u llum inħarsu lejha b'totalment dawl u angolu kompletament differenti. U li ħareġ nista' ngħid għala volja kien hemm ħafna ħlewwa li ħarġet minna minn workshop bħal dan u bqajna kollha ntaċċu bis-saħħa ta' dan il-konverzazzjonijiet. Sirt naf ħafna dwar il-lingwa, il-mod kif qegħdin nitkellmu, il-mod ta' kif kienu jsiru l-parties. Kien hemm contest speċifiku li kien kollu fuq drag li kien isir f'Teatru Rinamant ġewwa Malta. Jiġifieri dak il-spektrum tal-leli li mhux kollha konna fl-Arukaza kien importantissimu għalija li anke nieħdu fil-produzzjoni, però l ħareġ kienet din il-gap. U tkellimna fuq wkoll għal fatt li jekk tmur f'kolunkwe każin fuq il-ħitan ser tara l-istorja tal-każin u ċ-ċertifikati u l-banet u l-achievements kollha, whereas każin tal-imqarbin jew nsejħu l-każin tal-LGBT da l-affarijiet mhux neċessarjament jeżistu. So din l-idea ta' wirt spiċċat metafora mill-isbaħ għal każin, però anke għal naħseb din id-diskussjoni. U naħseb ukoll, ovvjament jekk inti tibqa' qisu mingħajr identità, mingħajr acknowledgement, mingħajr ma tiġi rikonoxxut, mhux neċessarjament l-individwu imma like the experience, the sort of il-komunità, ovvjament awtomatikament ħażżid iktar l-istigma lem. Ġifieri għax ovvjament xi ħaġa li jekk jiena ma nafx fuqha, xi ħaġa li kull ma smajt mill-kumplament tan-nies huma affarijiet negattivi, awtomatikament jien ma jistax ikolli sort of an informed opinion li hija pożittiva. Jekk jiena kull ma smajt huwa negattiv. Xi ħaġa interessanti wkoll kienet li pereżempju jew wara l-każin ikkuntattjawni ħafna ħbib tiegħi li huma like in their early 60s, late 50s, u dawn mhumiex nies li għexu ħajjithom taħt ċiblata x'imkien ġo Malta, huma nies li huma għandhom karrieri, ġifieri dawn huma nies pjuttost tawder u daw kollha sejrin ġifieri insertaw nies li huma eterosessuali u kollha sejrin we did not know about this. Biex aħna qatt ma mmaġinajna li jimpatta daqshekk. Aħna kien min għalina li vera kienu vera ftit nies, mhux li Malta qatt ma kellna issue ta' HIV li kienet kbira jew li affettwat ħafna nies. And I think li jien ukoll tqabbad fija sens ta' dieqa kbira. Għax qed ngħidu kemm kien hemm nies li tilfu ħajjithom ħadd qatt ma rrikonoxxihom il-dawn l-individwi u qatt ukoll ħadd ma rrikonoxxa n-nies ta' madwarhom. Assolutament. Ġifieri n-nies li ħabbewhom, il-min ħabbew. Ġifieri u dan ovvjament jibda jew jitlaq ngħidu hekk mill-idea li daw in-nies mhux ta' min nitkellmu fuqhom le. Assolutament. Ġifieri għax ovvjament kieku nqalat xi ħaġa oħra li ma nafx, ma attakkatx lill-irġiel tal-86, imma ma nafx, attakkat lill-irġiel eterosessuali tal-86. Assolutament. Probabbilment għandna dokumenti kbar u hemm fl-arkivi fuqha. Mhux tmur fl-arkivi ta' Malta u bil-kemm issib xejn. U dawn huma l-gaps, nieħu gost li semmejt id-dieqa ukoll, nemmen li għala volja ma nixtieqx nitkellmu fuq il-każin biss, però hija reazzjoni kbira li waslet għalija purament għax din spiċċat discovery. Din spiċċat bħala din l-idea ta' illallu ma kontx naf. U naħseb kumment li iktar qabadni dieqa wkoll huwa ta' ma kontx naf li kien hawn daqshekk, seta' kien hawn persuna waħda illi mhux għax kienet is-sitwazzjoni ta' saħħa, is-sitwazzjoni ta' virus, l-iktar ħaġa li tirrabjana hija sitwazzjoni ta' xejn, hija sitwazzjoni ta' Arukaza, hija sitwazzjoni ta' dawk l-affarijiet kważi ġew għal min proġetta din l-attitudni lejn dawn in-nies li tlifna għal dan il-virus ta' inti kien ħaqek jew din ġratlek
minħabba l-orientazzjoni tiegħek sesswali, minħabba li inti din it-tip ta' tabella. U hemmhekk fejn tqabbad nid-dieqa ta' jekk ma konniex nafu, sinjali li l-kliem ma kienx hemm u ma konniex qegħdin nitkellmu fuqha, mela ma nippuntaw subajna lil ħadd għax m'hemm l-ebda ma aħna se nbadaw xejn minna iktar milli meta bdejt il-produzzjoni qed nixtieq li noħoloq monument. Malta sal-lum il-ġurnata m'għandniex plakka monument tabella illi ngħidu b'dan l-ispazju jien nixtieq nfakkar lil dawn in-nies. Din għadha ma teżistix sal-lum il-ġurnata. Kollha ħafna nħossni kbur immens li minn ħajreferi għal każin tal-imqarbin se jirreferi għalija bħala monument għal dawn in-nies illi tlifna. U iktar milli tlifna la qatt ma ġew ċelebrati purament minħabba ċirkostanzi u kemm proġettajna xejn fuq din il-komunità. U hija xi ħaġa interessanti kif kelli nofs udjenza illi qalu illallum ma kellix idea, kiena minn nofs liħor illi qalu iva kont naf imma qatt ma tkellimt fuqha. L-ammont ta' stejjer illi ħarġu f'Q&A li għamilna tnejn li aħna fejn nies f'daqqa in jitkellmu, jiena kważi qed ngħid hija din għalha mettilix sentejn ilu. Persuna partikolari qalt li fuq ir-reklam tax-xema li kien jidher fuq it-television, pereżempju, ma kontx naf bih, jiena fir-riċerka tiegħi ma sirx naf bih, li kieku dil-konversazzjoni kienet tiġri sentejn ilu, il-produzzjoni probabbli kienet tkun differenti ħafna milli hi llum. U purament għax it was a vehicle to start conversation. U nittama li podcast bħal dan ser jagħmel eżatt l-istess ħaġa. Però hija insemmejt id-dieqa u naħseb hija one of the byproducts that will come out of Shane kemm nesperjenza u kif ukoll qed naraw kemm tlifna informazzjoni, kemm tlifna nies u kemm tlifna għoża mill-komunità tagħna purament minħabba l-Arokaza li kieku nibdew immexxu daqsxejn iktar lejn żmienna, lejn ir-relazzjonijiet li persuni kberet ikollhom illum il-ġurnata, lejn kif aħna qegħdin nħarsu lejn is-sesswalità u l-intimità. Għadek naħseb naf ir-risposta, però għadek taraħ dan il-livell dan l-element ta' Arokaza fil-komunità tagħna illum illi qegħdin fuq iċ-ċata tal-istatistiċi ta' kemm aħna pajjiż open. Pereżempju, naħseb risposta nafa, però x'inhi? Naħseb l-Arokaza nbidlet. Sewa. X'naraw bħala Arokaza inbidel. X'inhu aċċettat inbidel. Sewa. Jekk għax hemm livell ta' stigma, ma naħsibx inbidel. Inbidel u ma nbidilx. Sewa. Jiġifieri il-mod ta' kif inħarsu lej relazzjonijiet tal-istess sess, ta' kif niċċelebraw l-relazzjonijiet tal-istess sess, ta' kif nippretendu li familji jiġu formati. Hemmhekk naħseb għalkemm m'għadniex nirreferu għalihom mill-entità Arokaza, imma mill-entità u iwa x'aksirna, imma dawn mhux normali, imma hekk ikollna nagħmlu naċċettaw il kulħadd jisu xi kastig spiss ta'. Mhux hekk imma. So għax kan naċċetta kulħadd ħajinqataw li 10 snin minn ħajti spiss ta'. Mhux hekk. Dik hija għadha r-realtà għalhem. Jekk narawha mill-perspettiva ta' x'inhuma still isu dak li bl-akkademja ngħidu l-dominant discourses, discourses li jmexxu l-istrutturi tagħna li jmexxu s-soċjetà tagħna. Still għadna ngħixu f'soċjetà li hija eteronormattiva ħafna, ħafna. Għadna ngħixu f'soċjetà fejn il-relazzjonijiet validati huma dawk li huma heterosessuali u li huma mamulin ċerta struttura, le, ġifri, fl-Akkademja nirreferu għalija bħala heteronormative temporalities. Nistaqsik Bev għal min qed jismana forsi ma jafx xi tfisser il-kelma x'innuża ħafna, però heteronormativity x'nifhmu biha? Heteronormativity hija l-assumption li kulħadd huwa heterosessuali. Okay. Ġifri, meta aħna, ovvjament ngħixu ġo soċjetali, le, ġifri, anke jekk, ħantik eżempju ċkejkel li m'għandu xejn x'jaqsam mal-gazin. Meta kont qed nagħmel ir-riċerka tal-PhD li kienet man-nisa, il-balk tan-nisa li kelli participant u diġi kombinazzjoni like ġew huma u jien ma fittix il-ħadd, as in like ma kienx jien ma fittix il-ħadd. Ġew. Kemm għabdu tħabbat bibien dilhom ġejja l-PhD, please. Għandi bżonn mara. Għandi bżonn mara.
Dini għal-persuna li kont din tisimaw fuq. Għandi bżon mara. Bil-permess tal-mara tinħabbat lek. Tista' please tiġi għal-riċerka tiegħek. U daw ħafna mill-parteċipanti identifikaw along the interview, ġifiri għaxin ma saqsejx demographics, ġifiri kull ma saqsejt kienet t-identifika bħala mara. Iva jew le għandek ġbej 20 u 40. Sewa. Daqsek. Sewa. Mbagħad ġi minn ġi. Ħafna minn nisa identifikaw bħala bisexual biss. Il-nisa kważi kollha li identifikaw bħala bisexual kellhom relazzjonijiet kemm ma' nisa u kemm ma' rġiel. Sewa. Kien hemm minnhom li kien għadhom f'relazzjoni ma' mara. Right? Biss in-nisa kollha u kien hemm anke nisa li identifikaw bħala gay, apparti ovvjament nisa li huma eterosessuali. In-nisa kollha meta bdew jiddiskrivu u jiddiskutu is-soċjetà x'tistenna, the social expectations of families, all right? Is-soċjetà x'tistenna mill-familji u mir-rol tal-mara fil-familji, dejjem iddiskutew ir-rol tal-mara bħala f'relazzjoni ma' raġel. Kredibbli. U daw qed nitkellmu fuq anke n-nisa li qegħdin f'relazzjoni ma' nisa oħra. So, ovvjament qed tiddiskuti r-rol ta' familja li inti ma tgħix. Inti ma tmux id-dar u sib ir-raġel. Assolutament. Inti tmur id-dar u sib il-partner tiegħek li hija mara. So, imma tant hija internalized ġewwa fina l-aspettattiva li biex aħna jkollna relazzjonijiet validi u l-familja hija mara raġel ġiex titfal, tiftakar tal-Lady Bird. Tad-Denfil. Denfil, id-dadi jaħseb karozza u l-mommi tixxotta tal-platti. U din mhix riċerka ġifieri qed ngħidlek daw l-interview saru in 2022-2023 ta' ġifieri mhux qed ngħidu fl-Antik Testament tipo. So, u hawnhekk ukoll fej naħseb li this notion of shame, rather than sort of, there is a level of internalized shame that was passed on to us in our narratives, in our discourses. Li ovvjament mbagħad nitkellmu wkoll fuq in-notion ta' internalized homophobia, kemm jiena nemmen u kemm jiena ninternalizza isu l-aġġettivi kollha u d-diskriminazzjonijiet kollha li jiena smajt jiena u nikber fuq il-komunità. Jiġifieri allura mbagħad hemmhekk isu spex ta' jiena kif impoġġi lili nnifsi f'din il-komunità u r-relazzjonijiet tiegħi. U għalhekk naħseb li l-arukaza forsi naqset. L-istigma ma naħsibx. Ġifieri jekk naqbdu kifet u naraw nidħlu fuq social media u naqraw il-comments, l-ammonta naħseb f'ċerta kommenti l-ammonta mibeda li jkun hemm li tibda tgħid biex talajk. Dalaqqas qed jirrealizza li jista' jkun li qed jitkellem fuq xi ħadd li forsi jiġi minnu jew jiġi minna, imma tant jafu li l-viewpoint tagħhom hija hekk li daw laqqas jazzardaw jgħidulhom. So ma naħsibx li realtà x'ħafna midrabi ma nafx naħseb xi kultant nassumu li ngħixu f'realtà jew f'sitwazzjoni fej kulħadd huwa liberu, kulħadd huwa liberu li jesprimi lilu nnifsu li l-anfisha kif trid, li jiċċelebraw ir-relazzjonijiet tagħhom, ma naħsib jien ma naħsibx. U interessanti l-angolu li tħares lejn dawk il-kummenti ta' hija xi ħaġa li ċerti li anke aħna fil-komunità niddiskutu endlessly għal fatt li naħseb hija l-iktar arma b'saħħitha li hemm li l-iktar persuna vulnerabbli tista' tirċievi. Persuna żgħira wara l-computer wara l-keyboard u qiegħda tiġi attakkata, imma interessanti kif inti wkoll qed issemmi li hemmhekk mhux hemm biss il-hate, mhux hemm biss il-hurt, hemm ukoll kontribuzzjoni lejn l-internal shame illi qiegħda tkompli tiżdied. Din il-pride li għaddiet iltqajna hemmhekk jiena inti u l-partner tiegħek. Kwarta wara qasna fit-tilekx l-istorja, ġie stazzjon partikolari u l-mistoqsija li saqsini kienet tista' tgħidli kif naqas il-hate speech
U il-fatti di l-intervju ma ħarġet qatt. Mort niċċekkja jekk qatt ħarġitx. U għatlu minix nifhem x'inti tgħid. Għalli li tini naqra, għid li naqrak bħala persuna tipo involuta u attivista għid li naqra kif naqset. Għatlu, miex l-opinjoni tiegħi li naqset, għatlu anke jekk naqset, għatlu jekk hemm kumment wieħed probabli fuq dan il-video stess, illi ser maqdaru jirdikola, il-missjoni għaddejja. U naħseb hija dejjem xi ħaġa li dbeżżani immens għaliex mhijiex protesta li qegħdin naraw hemm barra, mhijiex press conference li qegħdin naraw qed issir, mhijiex liġi, hija xi ħaġa li kulħadd għandu l-aċċess għalija biex jibata biex jirċevija. U interessanti dan l-angon li qed iġib inti ta' it is not just about the hate and trying to stop the hate, but how much internal shame, internal homophobia, internal transphobia, internal queerphobia is being perpetuated because of irresponsible hate such as that. U kif din l-istigma edem forsi b'forom differenti, pero edem mek. U interessanti dan l-angolu ta' internalized shame. Li kju kelli nistaqsik tala barra, għax anke forsi jem persuna barra li edha tismana fejn hija ċarissima il-definizzjoni ta' kif xiġifieri x'inhu huwa shame u għaru kaza fuqek għaliex inti għandek lifestyle għaliex inti għandek ħajja li jiena ma naqbilx magħha. Iġifieri naħseb hemm ċertu ċarezza hemmhekk, però meta qegħdin nitkellmu fuq internalized homophobia, internalized transphobia, internalized shame. X'inhi d-definizzjoni tiegħek u x'inhu huma r-riski li forsi tara li joħorġu minn xi ħaġa hekk? Meta nitkellmu ovvjament fuq internalized homophobia u internalized transphobia kif semmejt qabel huwa meta jiena ninternalizza l-aġġettivi u l-statements kollha negattivi li jiena smajt. Mhux neċessarjament għax hawnhekk meta nitkellmu fuq smajt, mhux neċessarjament li smajthom għalija. Ġifieri l-ewwel ġibt l-eżempju ta' kif kont nisma' lil ma nafx li triq jitkellmu fuq il-pufta tar-raħal. Daw ta' triq qatt ma qalu inti jista' jkun li jiena kont għadni żgħir, jista' jkun li jiena qasbis kelli idea ta' xi ġifieri il-kelma pufta at that age, but also sort of jiena naf li hemm din in-narrattiva negattiva fuq dawn it-tip ta' nies li eventwalment twassal għal daw ma jistax kollhom familja, daw ma jistax kollhom għal dawk l-aġġettivi li kbirna kollha bihom. Ovvjament illum il-ġurnata jista' jkun li daw id-discourses out there in the public jista' jkun li il-perception li naqsu. Ma naħsibx li naqsu daqshekk, speċjalment fil-familji. Għax aħna, ġifieri, ma nistgħux niddistakkaw ukoll l-individwu mal-familja u minn mal-iktar affarijiet close tiegħu. Ġifieri, jekk aħna għadna mmorru ġo pereżempju skejjel, ġo ground ta' skejjel. Kemm il-darba nisimgħu subinja jgħidu xulxin pufta. Jew tagħmilx hekk kemm int gay. Assolutament. Kif edna l-ewwel mhix xi ħaġa ta' wow inti gay, il-lajs kemm nixtieq inkun hekk. Le, qatt ma kienet. So it's always being spoken to from a negative perception. Ovvjament, jista' jkun li ħadd qatt ma qal li Madonna kemm int lesbjana. So, imma I still absorbed what is happening around me. Now, obviously, it is always a process of kemm kelli is-support neċessarju u l-abiltajiet u l-ispazji li jiena I sort of counter jew dispel these internalized homophobia and transphobia. Hemm xi ħaġa vera interessanti għax inti titkellem ġast hekk qed naħseb l-idea ta' spazju li aħna forsi an overused phrase jas l-idea ta' safe space, però mhux kulħadd hija dejjem ser ikun fis-safe space u kif il-familja hija l-ispazju, kif il-klabb li tmur fil-għaxija huwa l-ispazju, il-ground tal-break huwa l-ispazju, l-iskola, l-università, ix-xogħol. U l-idea tal-familja ovvjament naħseb huwa n-nukleju li kollha kemm aħna b'xi mod esperjentajna blim mudell ta' familja konna fija u dikki, per esempio, ħaġa li niftakar jiena stess, illi għatma kien hemm xejn interrogat dirett għalija, però tisma' kumment l-iskola dwar it-tali u mbagħad awtomatikament hemmhekk dik l-idea ta' internalized shame u hemmhekk naħseb fejn iktar li nista' nifhimha anke mill-aspett tiegħi ta' that contributes
to me further going one step back instead going one step forward, which is so interesting. Fatti, intu titkellem qed niftakar ħafna jisu. Il-Rainbow Support Services oriġinarjament beda bil-kunċett ta' dal-ispazju. Ġifieri, il-Rainbow Support Services beda oriġinarjament bħala assignment li Colette u jiena u tnejn minni soħra kellna nagħmlu għal unit tal-Groups in Social Work. Oh, interesting. U l-assignment għamilni fuq li rridu nikreaw youth group għal persuni LGBTIQ. We're saying this was way back in 2003. 2003, eżatt. Il-lezzjoni hawnhekk hija dejjem mill-assignments. Dejjem mill-assignments. Spoken like a true lecturer. Dejjem mill-assignments. Għal min qed jisma'na wkoll naħseb tajb nid-mument ir-Rainbow Services sa fejn qiegħed. Minn dak iż-żmien s'issa fejn wasalna. Minn dak iż-żmien s'issa eventwalment, ironikament, 10 snin wara l-assignment, applikajna l-funding biex namlu youth group għazzaza LGBTIQ u minn hemm beda Rainbow. Ġifieri biex applikajna l-funding, għax Colette, min jaf il-Colette jaf li żomm kollox, żemmet l-assignment u użajna l-assignment. Oh my goodness. Biex napplikaw l-funding. Hija ironika, u inti qed titkellem issa fuq l-ispazju. It is needed, le, ġifieri. And what the needed came out of as well. Li llum il-ġurnata għandna a full-fledged sort of like support services li huwa funded u dal-affarijiet kollha, ġifieri. But we do need these spaces u sfortunatament naħseb bħalissa nerġgħu naraw naqa' ta' ċaqliqa fejn għandna jisu special like queer spaces. Assolutament. Ma naħseb għamilna żminijiet għaw Malta, ġifieri naħseb għamilna good 10 years, fejn daw l-ispazji kienu assolutament xrinkjaw. Kien u hija relazzjoni interessanti tal-idea tal-safe spaces, għax naħseb meta bdejt il-karriera tiegħi kelli bżonn safe space kbir. Jiena fimt x'jiena x'qed infittex minnu dan is-safe space u naħseb ħadd għamilt dan il-promise illi kull ħaġa li nagħmel għandha bżonn tkun safe space kemm għal komunità queer, però anke n-nies kollha li qed naħdem magħhom li jien naf għandi kelli core queer pereżempju u għandi persuna illi naf illi ma tantx hija magħrufa fuq il-komunità queer qed taħdem magħna u koll għandi responsabilità li din tkun safe space għalik ħalli inti wkoll tħossok komdu hawnhekk. U meta ftaħna Sidon Studio konna qegħdin nagħmlu għamilna konsert żgħir ġo safe space. U niftakarni meta s-seda safe space tawunna bxejn, sponsorjawna, u ħadd moment biex nfaħħar xogħol qegħdin jagħmlu. U kien hemm persuna partikolari ta' teatri qalt li di xi nidi ta' safe space, qalt li għala qbadnija fuq is-sejf, qalt li għala ħares naraħ dak il-poster li safe space, qalt li għax inqattaw hekk, qalt li intom aċċettati jifqu aħsbu li għandkom bżonn din is-safe space u dakinhar irrabjajtu naħseb ma tkellimx iktar ma' il-persuna. Però llum ukoll nifhem għala kif tista' faċilment tgħid m'għandekx bżonnu is-safe space u li kieku persuna forsi qed tisma'na titfa' dil-konverzazzjoni kollha li kellna u r-riski kbar ta' xejn waru każa naħseb dak l-ispazju tifhem mhux biss hemm bżonnu kemm jista' jkun għandna bżonnu b'mod urġenti għal nies li hemm ir-riskju li nitilfuhom għal dan l-aspett ta' xejn waru każa. U ma naħsebx biss għax ħafna midrabi naħseb nitkellmu wkoll isu mir-realtajiet li nafu, le? Jiġifieri mir-realtajiet ta' ma nafx kemm għandna żgħażagħ li qed jgħu ħafna iktar qabel li waqt ħajjeb li għandna, jiġifieri sitwazzjoni fejn daw iż-żgħażagħ qed iħossuhom komdi tant u supported mill-familji tant li jiddiskutu l-orjentazzjoni sesswali tagħhom ta' kmieni jew l-identità tal-ġeneru tagħhom ta' kmieni li huwa tajjeb kollu pożittiv. Biss jien ovvjament, speċa il-konsern tiegħi huwa għal daw iż-żgħażagħ huwa wkoll għal dawk iż-żgħażagħ li jafu li qatt ma jistgħu jiddiskutuha dir-realtà. Assolutament. Huwa għal dawk in-nies li għandhom 70-80 sena li qatt ma setgħu jiddiskutu din ir-realtà ta' ħajjithom jew huma ħassew li qatt ma sabu lil xi ħadd ma' min jistgħu jiddiskutuha. Mhux neċessarjament għax qatt ma esplorawha, imma li qatt ma setgħu jiddiskutuha u jgħixuha. Coping mechanisms illi now it is part of the life
of this person illi are so ingrained into the system li mem lebda faċilità li tgħid, oh yes, okay, all right, now we're changing. Qed issemmi nista' 87 sena. Minti għandek ara xem xista jitlef l-persuna wkoll. Assolutament, assolutament. Ġifieri anke jekk nieħdu realtajiet li ġifieri ma ninsewx li fil-passat it was mhux okay, but ħafna kienet realtà li persuni li huma LGBTIQ l-unika mod li huma setgħu jkollhom familja hija billi jiżżewġu xi ħadd ta' sess oppost. Issa kellna sitwazzjonijiet, naf personalment sitwazzjonijiet fejn dawn l-individwi kienu jħobbu lil mara tagħhom daqs id-dawl ta' għajnejhom, imma daw jafu li she wasn't the love of their life, imma the love of their life kien il-ġuvni ta' 18 sena li ntaqgħu miegħu post partikolari li daw qatt ma setgħu jgħixu flimkien. U mbagħad ma nafx, is-sitwazzjoni ta' ħajthom inbidlet, forsi romlu affarijiet and they said now I can come out. Ma still qed għandna realtajiet ta' fejn għandek individwu jgħidulek smani jien jekk if I will come out jiena ħanitlef it-tfal. ħanitlef in-nepotijiet. U jekk qed għandhom il-partners tagħhom, in-nisa l-irġiel tagħhom li għadhom ħajjin. U daw x'ħajdulhom ismani, because like titpoġġu wkoll lek innifsek fl-istorja li daw kibru fiha, x'qed tmur tgħid lil din immaġina. Jien nimmaġina jien immur fuq il-mara għada filgħodu ngħidilha ismani naħseb daw il-21 sena inħobbok ta' imma jien kont iktar attracted għalluk milli minnek naħseb qiegħda miegħek għax isu s-soċjetà stennietni li nkun miegħek. Eżatt. Immaġina teżes is-sisien u. Eżatt. U hija konverzazzjoni li tinteressani għax naħseb li rnexxina biex wasalna dak il-punt li it's so interesting kif flippjajt l-istorja ta' min li huma l-istadji kollha biex persuna qiegħda f'dak in that choice that one has to make on li huwa minn fejn se nimxi minn hawn il qudiem. Hija fascinating. Hija very fascinating. Li kieku, u ovvjament, if we had to move further from din is-sitwazzjoni li qegħdin fiha li dan l-element ta' shame jisu qiegħed fil-komunità tagħna u semmejna organizzazzjonijiet li qegħdin jaħdmu biex jgħinu, semmejna x'inhuma l-ikbar dangers li bħal huma l-hate speech li hemm online, il-hate speech li qegħdin jirċievu fl-ispazji li bil-fors iridu jkunu ġo fihom. U naħseb il-mistoqsija kliexej tkun kif ser nibdew nimxu l-bot minna. U m'iniex nistaqsija dik il-mistoqsija, xert li anke kull min qiegħed jismana nistieden il-meqt jismana biex jibda jaħseb fuq għaxem biss il-komunità tagħna ser timxi. Però biex anke forsi nibdew inħarsu lejn kull ma tkellimna lejh b'ċertu perspettiva, hemm nies hemm barra illi forsi qegħdin jisimgħu din il-konverzazzjoni pjuttost personali li kellna. U ma jafux x'għandu jkun l-ewwel pass fejn issa li qegħdin narfu li hemm internalized shame fuq dak li jien, fuq dak li jagħtini gost, forsi fuq il-persuna li nħobb, forsi fuq il-ġeneru li għadni qiegħed nibda l-vjaġġ li naraf u to discover, nesplora. Kieku jiena dik il-persuna qed tolba korrejt għandi dawn l-affarijiet kollha illi forsi jewritt forsi in xaħat taddili minħabba l-ispazju li kun fiha. X'inhu l-pass biex nipprova nibda naħseb how am I going to process this and I take a future step. Li hija mistoqsija enormi, għalhekk mhux ngħidlek kif ser insolvija. Mhux ħan nistaqsik mistoqsija. X'inhu l-ewwel step li kieku tissuġġeri li nagħmel? Naħseb l-ewwel step huwa awareness. Sewa. Ġifieri u mhux neċessarjament tagħmilha waħdek, ġifieri kif semmejna diġà servizzi li llum il-ġurnata qegħdin hemm li n-nies jistgħu jużaw and it's part of the role ukoll li nissapportjaw individwi li jipproċessaw. Biss naħseb ukoll awareness ta' ukoll minn fej ġejjin. Le, ġifieri minn fej għalfejn nemmen
daw l-affarijiet fuq ħajti. Għalfejn nemmen li dinja tajba u dinja ħażina. Għalfejn nemmen li l-unika mod li tista' tħobb huwa b'dan il-mod. U mhux qed ngħid biss fejn jidħlu ġast relazzjonijiet ta' manka kif ma nafx nesprimi li sessualment, nesprimi li l-nifsi in all its totality. Ir-raġuni hija naħseb li ninqabdu f'dinamika fej we live the reality, but we never question it. How interesting. Le, xi ħaġa li nintaqgħu ħafna magħha jew għall-inqas meta nkunu qed nagħti training u wkoll ħarġet meta nagħmel ir-riċerki hija li kemm il-darba f'ħajjitna jew jekk qatt f'ħajjitna poġġejna bil-qiegħda u jekk insaqsu lilna nfusna. Jiena lija xi jfisser il-ġeneru li jien nidentifika miegħu. Ġifi f'dan il-każ, jiena lija xi tfisser li tkun mara. Jiena lejt lin-nies kollha, le x'ismek Beverly, mara, ma x'ġifieri, x'inhi mara? Le, x'ġifieri tkun mara? L-istess argument, x'ġifieri tkun gay? Jien għandi daw il-mixed feelings mal-labels. Dan huwa l-ġenta moħħi li ovvjament like nejx għax hemm il-labels, as in like naqla paga għax hemm il-labels. Inti rajt għax kien jisimha l-paper tiegħek. Naqla paga għax hemm il-labels. But that is the deconstruction part, le? Ġifieri għandna bżonnhom il-labels, but we need to question the labels. Assolutament. Ġifieri jiena għalija u persważa li jekk jiena u marra oħra li identifika bħala lesbjana, npoġġu qudiem xulxin. U nagħtu d-definizzjoni ta' x'inhi it-terminu lesbjana lija u għaliha, u probabbilment ġiex termini totalment differenti. U l-mod ta' kif ngħixu l-identità tagħna bħala nisa li ma nafx li sessualment attratti u romantically attracted lejn women, lejn nies oħra, u totalment differenti. Ġifieri, biss ovvjament ma nifqux ma nsaqsux. Għalfejn teoriji varji u naħseb hemm realtajiet varji wkoll għalfejn ma nifqux u ma nsaqsux, imma naħseb waħda mill-counter sort of products li nistgħu nagħmlu biex nelbu il-shame u l-istigma hija li nsaqsu le. Għax once li jien ħanibda nsaqsi ħanibda niskopri li ir-realtà tal-persuna li jien naħseb li hija differenti minni hija probabbilment vera viċin tiegħi. U mhijiex daqshekk il-bot minni. Ġifieri, dak li jiena għalija huwa qaru każa jew imqareb. Ħafna bid-drabi probabbilment nagħmlu wkoll. Ma ngħidlux imqareb imma ngħidlu le. Ġifieri, u hemmhekk naħseb fejn tidħol ukoll this notion li għalfejn ma nsaqsux. Ġifieri, we're not programmed to ask, ovvjament, għax mbagħad ħankunu qegħdin inkisru dominant discourses li jgħinu l-soċjetà iżżomm ordni u żżomm in-norma tipo, immew, ġifieri għalfejn ma nsaqsux. I think we should engage in more conversations fej we question what we think makes us a group, fis-sens ta' we question our commonalities because our commonalities are important, imma wkoll għandna bżonn li nirriflettu ħafna iktar fuq l-individwu fil-grupp u kif l-individwu qed ikkontribwixxu għall-grupp u bil-maqlub. Għax imbagħad hemmhekk fejn tidħol anke jekk kien hemm persuna waħda li ġiet impattata minn din mela huwa importanti li we acknowledge them, let alone a whole community. Ġifieri, we need this mhux just like naħseb fuq innifsi bħala l-individwu, imma l-individwu fil-komunità u l-komunità għall-individwu. Din l-idea tal-mistoqsija imma nemmen li there's so much to interrogate u meta stidnuni biex naħdem fuq dan il-podcast, kien purament hekk fejtilhom jiena kif ser nitkellem fuq dawn l-affarijiet. U kallu raġeru, għallu li le, ma nirdu nitkellem, għandna bżonnok tistaqsi. U minn hemm ser joħorġu l-konverzazzjoni kollha qabel ma bdejna nitkellmu sija ilu. Jara wieħed għedna ma taffi leading question sertku, ma taffi kif ser nibdew u għara volum ta' feelings u forsi teoriji, pero anke osservazzjonijiet li għanna dejjin hemmhekk li l-kieku jekk din l-internalized shame qed narawha bħala xi ħaġa li qiegħda tinbena,
qabel ma naslu sal-quċċata fejn forsi jkun tar twist li kieku l-mistoqsija qiegħda hemm ta' stenna jekk din ser nitfaħħa f'din il-librerija. Nista' nifhem daqsxejn eżatt id-definizzjoni kollha li għandi fuq jien nifs, id-definizzjoni kollha li għandi fuq il-komunità tiegħi, dak li rid nesprimi lur ruħi bih. Li kieku dik il-mistoqsija qiegħda hemm kif l-affarijiet ikunu differenti. Also to sort of Wrap it up. conclude and wrap it up imma b'xi ħaġa li naħseb tista' toħroġ b'mod pożittiv ukoll minn dan il-podcast huwa li naħseb ir-riċerka fuq in-narrattiva ta' individwi li esperjenzaw it-tmeninijiet u l-HIV f'Malta għadha mhux magħluqa. Fis-sens ta' għadna persważa li qed hemm volumi ta' narrattivi x'nisimgħu, x'niddokumentaw u x'nirriċerkaw. So ma nafx, ġifieri jekk nista' nagħmel hekk bħal tal-appelli. Assolutament. Please, vera please, ġifieri jekk hemm individwu hemm barra li għexu it-tmeninijiet li għandhom narrattivi li jistgħu jikkontribwixxu għalihom. Please, do come forward. Obviously, ovvjament mhux ħajsiru podcast. Imma isiru in a like confidential interview because we do need them. We do need this history. And if we can at least from something ġifieri minn podcast ta' sija noħorġu imqar iktar ukoll narrattivi iktar milli ħarġu mill-gażin because at the end of the day I think għandna responsabilità. Għandna responsabilità lej il-persuni li ġew qabilna u lej il-persuni li ġejjin warajna. Assolutament. Li nibnu dan il-wirt. Il-każin ifoka wkoll fuq kontinuità tant żgħira ta' komunità ħafna ikbar illi ovvjament kien hemm nistaqsuna qalu li kif ifokajt fuq hekk biss u mhux fuq hekk biss. Dik l-istorja kien hemm bżonn li ngħiduha, però il-bżonn li dawn l-istejjer ikomplu joħorġu hija enormi. Tkellimna fuq wirt ta' jenseħulu trauma, wirt ta' xejn, hemm ukoll wirt mill-isbaħ. ħafna mħabba. Hemm wirt rik, hemm wirt ta' ħafna mħabba illi jekk naħseb ukoll intajtni risposta tiegħek ta' x'inhu l-ewwel pass, naħseb li kieku jiena kbirt f'dinja fejn dawk kont imdawwar b'dawk il-komunitajiet u mhux għax dawk il-komunitajiet ma kinux hemmhekk, però aktar forsi għax jiena minħabba l-background tiegħi ma kellix aċċess għalihom, ċert li l-queerness li għandi llum qiegħda f'post differenti ħafna iktar milli qiegħda llum. U naħseb podcast bħal dan iservi għal trying to catch up għal forsi dawk l-affarijiet illi tlifna u ħadd ieħor forsi għadu qed ifittex. Ġifieri I'll echo your appeal. Minn hemmhekk in-nies li qegħdin jorganizzaw podcast bħal dan jaħdmu għat-tabla ħabel biex il-komunità tagħna tkompli timraħ, nitarfu, nikbru u naħseb iktar importanti nistaqsu wkoll fuq ħafna affarijiet. Beverly, grazzi immens tal-li kont magħna, grazzi l-semmija tagħna illi smajtuni nittama illi bil-konverzazzjoni kbira għax ninsew illi qegħdin fuq podcast u jienu Bev nibdew nitkellmu, issa qegħdin nitkellmu ġol każin. Nittama illi xi ħaġa toħroġ minnha jekk hija wirt, jekk hija tama u jekk hija ferħ, jekk hija daħqa u jekk anke hija forsi awareness ta' affarijiet negattivi li forsi jimpattaw il-mod kif inħarsu lejn il-komunità sabiħa tagħna. Nittama li nimxu l-qudiem b'tama u b'imħabba. Grazzi tal-li għattu magħna u please ħudu ħsieb il-xulxin. Ciao ciao.